Illum qed insejħulu it-tmiem tal-Kunsill Ġenerali. Jiena nsejjaħlu il-bidu ta' kapitlu ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Kapitlu ta' tiġdid, kapitlu ta' għaqda, kapitlu ta' tisħiħ, kapitlu rebbieħ tal-Partit Nazzjonalista. Susna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fl-indirizz tiegħu fl-għeluq tal-Kunsill Ġenerali fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista kif insista li l-politika tal-aħna l-huma spiċċat darba l dejjem. Alex Borg saħaq li hu jrid jixpruna politika li tisma' u tatwa waħda ħanina li mhux egoista, politika man-nies u tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista il-poplu Malti Wawċi ma jridx biss min imexxih imma min jgħidlu l-verità u min ikun spalla ma spalla miegħu quddiem id-diversi sfidi li jħabbat wiċċu magħhom. Aħna rridu nkunu hemm għalihom, aħna rridu nkunu spalla ma spalla magħhom, aħna rridu ma ħallu l-ħadd lura, aħna rridu naraw li kulħadd jimxi il-qoddim. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg sostna li dan huwa l-mument li l-poplu jerġa' jinżralu t-tama u li preżentament huwa biss il-Partit Nazzjonalista li huwa soluzzjoni għal ġejjeni aħjar fejn spjega li dan iż-żgħażagħ qed jarawh. Alex Borg sostna li dan il-budget li ġej jrid jindirizza numru ta' sfidi fosthom it-traffiku. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li ma jistax jibqa' jkollna dan il-kollas totali u stress mentali fuq kulħadd. Għalaqstant saħaq illi bħalma diġà propona l-Prim Ministru Robert Abela ma jistax dan il-pajjiż jiddiskuti s-soluzzjoni ta' trasport tal-massa b'mod partiġan iżandu jiġi xprunat l-interess nazzjonali l-ewwel qabel kollox irrelevanti min ikun fil-gvern. Nagħmlu forma ta' sunset clause. Lest li niffirma ftehim miegħu memorandum of understanding biex ikun min ikun fil-gvern. Nibdew proġett u neħilsuh ta' mass transportation ġo pajjiżna ħalli insolvu din il-problema illi għandna f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq iż-żieda fil-popolazzjoni ħtieġa tal-Labour Market Study meta kollu spjega li l-Gvern Laburista dejjem medji attakka biss lill-Partit Nazzjonalista. Alex Borg sostna li d-doża ta' gideb tal-Partit Laburista tiżdied jum wara l-ieħor u ċaħat illi tkellem kontra pajjiżu fi Brussell iżda insista illi l-aġenda tiegħu tal-Partit Nazzjonalista kienet biss illi żomm fil-quċċata l-interessi tal-poplu Malti u Wawċi. F'kull laqgħa semmejna l-punt jekk hux mal-Kummissarju tas-Sajjieda, tal-Ambjent, tad-Difiża. Kollha semmejna il-punt kif ħatatu iktar fondi Ewropej lil poplu Malti Wawċi. Tiqisuniex bħal pajjiżi Ewropej l-oħra, aħna pajjiżi żgħar, allura għatuna l-għajnuna li ħaqna. Dak li morna nagħmlu ħbib tiegħi ġewwa Brussell biex naraw kif nistgħu nagħtu iktar għajnuna liż-żgħażagħ, lill-familji, lin-negozji, lill-ħaddiema, lill-anzjani tagħna. Għalikom il-Maltin u l-Wawċin kollha. U għas-saħaq illi iż-żgħażagħ qed jirrealizzaw illi d-dar naturali tagħhom hija fih dan il-Partit Nazzjonalista bl-entużjażmu qed jinħass bil-kbir partit fejn ħadd ma huwa esklus, partit miftuħ illi lest illi jilqa' fih danu kull min irid javviġinah. Aħna partit inklusiv, irridek ma' ġembi, ejja nkomplu naħdmu flimkien. Ejja nagħtu tama ġdida lil pajjiżna, irridek ma' ġembi, ejja ħanaħdmu flimkien. Dan huwa l-mument tagħna. Francesco Catania għal Net News.